Ġie ffirmat ftehim bejn il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti u l-Malta Beekeepers Association li se jħalli lill-membri tagħha jrabbu n-naħal tagħhom f'riservi tal-FKNK fl-aħrax u fil-miżjeb tul is-sajf. Waqt li ffirmar tal-ftehim fil-miżjeb ġiet innutata s-sinifikanza tan-naħla Maltija illi bil-ħidma bla waqfien tagħha tmantni s-settur tal-agrikoltura. Il-President tal-Malta Beekeepers Association Viktor Busuttil spjega ma' dan l-istazzjon kif dan il-ftehim ifisser tisħiħ u tiġdid tas-settur tal-produzzjoni tal-għasel. In-naħal tagħhom ikun jista' l-ewwel net jibqa' għaddej. Ħajjiġbor għasel iktar u s-settur ħajkompli miex il-qudiem. Għalhekk hija inizjattiva tajba ħafna l-membri tal-Malta Beekeepers Association biex ikomplu jsaħħu dan is-settur. Min-naħa tiegħu il-President tal-FKNK Lukas Mikallef sqarma One News kif ftehim bħal tal-lum huwa parti mill-ħidma tal-FKNK sabiex tiġi salvagwardja tan-natura Maltija. Sqar ukoll li dan mhuwiex l-uniku ftehim ta' din ix-xorta mal-FKNK, hekk kif aktar entitajiet diġà resqu lejn din laqta sabiex jagħmlu kollaborazzjonijiet ta' dan it-tip. Konservazzjoni tal-abitati hija ferm importanti għalina, hija parti mill-viżjoni li ħaddanna, dan għaliex inkun nistgħu nħadnu biodiversità akbar fil-kampanja tagħna u bekk nkunu qegħdin insaħħu l-flora l-fawna li nsibu fl-abitati. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru għall-Ambjent Taron Farrugia li appella sabiex aktar qdiet jesqu l-qudiem biex jistabbilixxu kollaborazzjonijiet simili sabiex b'ħidma konġunta dawn iħarsu n-natura ta' pajjiżna. Huwa temmijiet kif dawn l-qdiet għandhom valur imprezzabbli għall-ambjent Malti. Qegħdin jgħinuna fuq in-Natura 2000 sites, management plans differenti biex inkomplu nagħtu lill-poplu Malti il-ġid li għandna f'dak li jidħol l-ambjent Malti.